Inselmulkom nilqawkom għal programm ieħor mis-sensiela xi qrajt dan l-aħħar. Magħna llum għandna lil Claire Azzopardi. Claire talem il-Malti u hija awtriċi u traduttriċi. Hija kitbet diversi xogħlijiet fosthom is-sensieliet ta' Jake Kassar u tal-Aħwa Demolezz li huma popolari ħafna maż-żgħar. Qiegħed kollabora wkoll ma' illustraturi interessanti u xogħla rebaħ ukoll diversi premijiet. Allura Claire, xi qrajt dan l-aħħar? Għandi żewġ kodba llum għax jiena kont naqra ħafna kodba f'daqqa ġeneralment. U dan l-aħħar skoprejt lil Rebecca Cobb li hija awtriċi u illustratriċi wkoll għat-tfal iż-żgħar. Dak tipek vera l-qatni tagħha mill-ħafna li għandha jismu Lunchtime u dwar dan it-tifla li ma tkunx trid tiekol. Kull ħaġa li tagħtiha ma fil-platt ma jogħġobix. U insomma darba waħda jiġu isa tistieden lill-annimali kollha tal-foresta biex jiġu jiklula l-affarijiet tal-platt. U allura lill-omma jisa tinganna u tgħidilha ara kilt kollox. Sakemm sa filgħaxija din it-tifla jaqbadha vera ħafna ġuħ, l-istonku tagħha jibda jgerger u tmur fuq il-mejda u titlob lill-omma l-ikel. U terġa' tija l-istess ikel li tkun tagħta f'nofsinhar imma darba tiklu. Għax tagħti kollha ġuħ u tant dawn l-ors u l-kukkudrill u l-anfut u l-junfant kull min iżura u joħdilha l-ikel jgħidilha li hu tajjeb li din imbagħad filgħaxija tiddeċidi isma' bla l-akil dawk għaliex m'għandix niklu jiena. Din hija insomma Rebecca Cobb kif għedlek Antonella nħu gost ħafna naqra ta' tfal anke jiena x'nikteb għat-tfal fl mill-aħħar kemm picture books kif ukoll għal-tfal ftit ikbar. Imma miegħi bħalissa ġibt Għazan naqra Purity ta' Jonathan Franzen. Jonathan Franzen rajt żewġ kodba oħra tiegħu li huma The Corrections u anka Freedom u dan issa l-aħħar wieħed tiegħu ħarġu wara xi 4 jew 5 snin. U Jonathan Franzen dejjem jitkellem dwar familja jisu disfunzjonali, familja li ma tantx taħdem. U din Purity hija din it-tfajla għadha kif gradwat m'għandix flus, għandha loan kbira minħabba l-istudju tagħha, qed tgħix ma' nies oħra ġodar, insomma mingħajr ma jħallsu, omma hija ċentrika ħafna, isimha Tobodu u seħli l-nifasha Pip. U naħseb meta tisma' l-kelma Pip le tiftakar mill-ewwel kittib ieħor kbir li huwa Dickens. U minn hemm bdejt hekk anke l-ħajra li naqrah. U fil-fatt jieħu ħafna minn Dickens, Miss Havisham li hija l-mara ċentrika u dejjem bil-libsa tat-tieġ u x'naf da, hija jisa omma. Omma hija dil-mara ċentrika li telqet il-missi lir-raġel meta kienet għadha żgħira Pip u qatt ma tgħidilha għaliex u insomma rabbitha weħedha u l-konverzazzjoni tagħha s'issa fl-ewwel kapitlu, il-konverzazzjoni tagħhom imma flimkien jidher ċarek li qed jisraq ħafna mill-romanz ta' Dickens. U b'espect kompli taqra. Le, naturalment, vera huwa kbir. Tkun looking forward għal-kodba. Jonathan Franzen jikteb b'Ingliż sempliċi ħafna, jitratta ħafna temi li huma tal-lum, jiġifieri anke qabel naqra ktib pereżempju naqra review, naqra l-blurb, naf li fih ħansib it-temi tal-WikiLeaks u Assange pereżempju u l-internet u social media. Grazzi Claire, se jkolli waqfek għax għaddinna ħin. Aħna infakrukom biex tattendu l-Festival Nazzjonali tal-Ktib li se jsir bejn l-4 u 8 ta' Novembru f'dar il-Mediterrana Konferenzi l-Belt Valletta. Grazzi ħafna tal-li kontu magħna u narawkom inti mad-dieħla fl-istess ħin.